Flaqa li kellu fil-berġa ta' Kastilja mal l-Kommissarju Ewropew għall-Ambjent Virginius Sinkevicius, il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza l-impenn tal-Gvern li s tkun fi ċentru tat-tranzizzjoni li għaddej minna pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern qed jagħmel tranzizzjoni fil-prijoritajiet tiegħu bi pian li għanki ġi deskritt bħala wieħed mill-aktar b'saħħithom ambientalment minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim-Ministru refera fost l-oħrajna l-proġett tal-Multimaterial Recovery Facility, faċilita' f’ħalfar far li settejjeb il kapaċità tal-immaniġġar tal-iskart f billi jiġu l-kuprati materjali differenti li jiġu esportati biex jintużaw fi prodotti oħra. Il-Prim Ministru refera kol għall-implementazzjoni tal-pjana li maniġar tal-iskart għal-periodu bejn l-2021 u l-2030 u l-allokazzjoni ta' 9 biljon euro mill-gvern għall-laqwa infrastruttura biex iġi l-iskart u biex l-iskart isir rizorsa. Dan l-investiment jgħetiġi komplementat b'deċizjonijiet importanti u bidliet fil-politika, fostom dek li għamlet il-separazzjoni tal-iskart fajizna obligatorja. Il-Prim Ministru Malta li t investi, d deċiżjonijiet neċessarji u l li maniġar tal-Iskart. Dan il-pjan huwa komplementatu kol kampanji ta' informazzjoni edukattivi u għaktar arfin. Matul il-laġew diskussi temi oħra fostom l-industrija tal-akwakultura f'pajizna li hija waħda mill-laqwa fl-Unjoni Ewropea.